50 rekluta tal-Pulizija lestew aktar minn nofs tal-ewwel reklutaġġ akkreditat mill-Università ta' Malta li qed isir fl-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati f'Takandja. Għal-ewwel darba l-kors huwa mifrux fuq sena u jinkludi sigħat ta' work placement biex ir-rekluti jiksbu esperjenza diretta tax-xogħol fil-korp tal-Pulizija. Bħala kors qiegħed maqsum fi tlieta, għandek dak li huwa teorija u ovvjament jiltaqgħu ma' liġijiet u kull section li għandna fil-korp, għandna dak li huwa il-prattika wara jiltaqgħu mal-għodot kollha li juża l-korp tal-Pulizija u għandna wkoll il-work placement fejn verament ir-rekluta ħajmiss issa ma' dak li qegħdin missu fl-ases u fid-distretti tagħna. F'jum tipiku ta' taħriġ għattajna ġurnata ma' dawn ir-rekluti waqt li stajna nosservawhom iwettqu eżerċizzju daqs li kieku qed jagħmlu l-ispezzjonijiet fit-toroq. Ħudu l-pożizzjonijiet tagħkom ħalli nibdew l-exercise. F'dan l-eżerċizzju r-rekluti ċċekkjaw id-dokumentazzjoni tax-xufiera, għamlu tfittxijiet fil-vetturi u anke fuq nies li setgħu deru suspettużi. Wara li jkunu ġew osservati mill-uffiċjal responsabbli ġie spjegat lilhom fejn marru tajjeb u fejn setgħu marru aħjar. Ġenerali l-ewwel u mbagħad jekk dirġuhom PlayStation oħra u mbagħad jiċċekkjaw huma dettalji u affarijiet biex kemm jista' jkun inħallu l-flow ta' traffic għaddej. Grazzi. Segwinjhom ukoll jagħmlu sessjoni ta' taħriġ fiżiku u sessjoni ta' taħriġ dwar kif jarrestaw persuna u jiddefendu lilhom infushom. Pulizija ċabbarat! Għandi ommi u t-sija tiegħi pulizija tnej, allura tista' tgħid il-minċkuniti dejjem rajthom bl-uniformi u dejjem oġbitni dik is-sens li toħroġ hemm barra u tgħin il-poplu. Jiena minn dejjem xtaqt illi nidħol fil-korp tal-Pulizija ta' Malta, ġieni ċans u dħalt għaliha, looking forward għaliha wkoll u fl-aħħar mill-aħħar kunet isservi l-pajjiż tiegħek. Bħalissa l-korp tal-Pulizija għandu sejħa miftuħa renk ta' kontistabbli li tagħlaq fit-8 ta' Mejju. Bħala kol tinqasam physical u medical test fejn min irid jista' jipprepara anke għal physical test billi jiċċekkja NXB tal-call for application u mbagħad wara għandna il-proċess ta' xi kwalifiċi għandek bżonn biex tapplika għaliha. Jista' japplika kull min għandu bejn 17 u 39 sena u mill-inqas 4 O levels.